Minkejja li s-sajt kull ma jmur qiegħed isir xogħol aktar kummerċjali fuq skala industrijali, għadna nsibu lingwaġġ antiku kolorit fuq fomm is-sajjieda Maltin. It-tim tagħna ltaqa' mas-sajjied Jesmark Xikluna u mal-folklorista Giusy Gatt sabiex jitgħallem aktar fuq din is-sena. Jekk insaqsi mistoqsija, x'inhi d-differenza bejn luzzu u kajjek? Jibqgħu ħarsu lejja n-nies. Il-luzzu u ikbar minn kajjek u għandu il-poppa u l-pruwa ġejjin għal-ponta it-tnejn li huma. Issa jekk inti ma tafx li huma l-poppa u l-pruwa tista' tipprova tuża l-loġika. Ngħidu l-poppa, tippoppa, ngħidu li ma wara, li mu quddiem jew wara. Mela il-luzzu għandu l-poppa u l-pruwa ġejjin għal-ponta fil-waqt li il-kajjek għandu il-poppa ċatta. Sewa? U tgħidu li għaliex da. Għaliex il-kajjek in ġenerali kien maħsub iktar għas-sajt fl-ibħra interni, fil-portijiet, jew fid-daħliet, sewa, fiċ-ċokon, fejn ikun hemm forsi sajjiet wieħed fuq. Allura, is-sajjiet dar kien ikollu tendenza li jixxabbat minn fuq iċ-ċappa tal-poppa, jgħidula tal-kajjek. U jinżel isfel biex iħares lejn il-baħar. Allura jagħmel ċertu sforz fuq il-poppa tad-dajsa u jekk tkun ċatta ma teħreqx fl-ilma daqskemm teħreq kif kienet bil-ponta. Il-kliem relatat mas-sajt ivarja ħafna bejn raħal u ieħor speċjalment u biex tara d-differenza f'Malta l-kemm ivarjaw tmur għawdex. Id-differenza hija ħafna. Dinha Maltin u Lawċin mhux fis-sajt biss hemm kliem differenti, imma fis-sajt hemm ħafna. Bej familja oħra l-kemm ivarja ftit, normalment meta jkunu minn tal-istess raħal, ikun pjuttost l-istess bħala kliem li jintużaw l-oġġett speċifiku. Issa, il-kelma dajsa wkoll hija interessanti għaliex huwa daqsxejn waħda diffiċli biex insibu l-etimoloġija tagħha. Jgħinuna lawċin. Lawċin ta' dari, pereżempju, dawk kienu għadhom iħossu żewġ għajnijiet differenti. Kien hemm il-għajn u l-ghajn. U għaċar il-nies tal-arb u ċertu nies oħra ta' għawdex kienu jgħidu dħajsa, dħajsa, mhux dajsa. U dik tgħinna biex insibu l-etimoloġija tagħha. U ħafna drabi s'issa li wasalna, jew waslu l-istudjużi sommu, illi id-dħajsa kienet tip ta' oxra tal-baħar. Użata l-iktar fi Spanja Arbija, għax hemmhekk li hemm fdal ta' dik il-kelma fit-tifkira komunali, dħajsa. Dan interessanti wkoll għax aħna it-terminoloġija kollha tal-qxur tal-baħar ħafna minnha hija Taljana jew sqallija, sewa stamnara, majjiera, tmun, arblu, pennun, dawn kollha huma ta' nisel sqalli. Li għandna li mhumiex sqalli huma l-kelma dajsa, il-kelma moqdif u l-kelma ala. Il-ħut li taqbad għalkemm inti dejjem tmur għal oġġett partikolari ivarja għax inti sentendi hemm dik li ngħidula bajkeċ. Meta tmur għal pixxi spat, inti qed tmur għal pixxi spat, imma fuq il-kont jaqbdu ħut ieħor bħal mill-pastardella, jiġi perjodu li jaħbad għal-ħabta ta' April-Mejju fejn tista' taqbad anke lampuki li jkunu kbar, ngħidu aħna jaqbżu l-10 kilos, u jinqabad ukoll speċi ta' ton, imma mhux it-ton li aħna nafu bħal kubrita, plamti u hekk. Jekk inti ħadd tmur bil-kont tal-qiegħ jew bil-parit, se intendi ħadd tmur għall-ħutt tal-qiegħ. Dana ħataqbad ħutt bħal ċappullat, xi awwista, xi pagru, trill, ħutt dak li ngħidulu tal-aljotta, jkun dak il-ħutt iż-żgħir bħal sirran, paġell, kif tkun fil-baxx brieqex jew pakkagalli. U meta tmur bir-rixa ħafna drabi tmur għal ħuta preċiża, x'hekk tmur għat-tombrelli normalment ħadd tkun armat b'tali mod li ħataqbad dik biss. Meta l-poeta jgħid irrid xlief u qasba għal ħut tal-qiegħ, pereżempju,
Dari, waħda mill-ewwel affarijiet li kien jagħmellek missierek kienet ikun xlief. Ix-xlief illum ħafna drabi jafuh bħala il-ħarira. Imma dik ħarira mhux ix-xlief kollox huwa is-sufra. Il-ħarira mkebba mas-sufra, ċomba imdaħla fil-ħarira u sunnara marbuta mal-ħarira. Dak huwa kollu kemm hu ix-xlief. Sawa, il-qasba hija l-qasba u l-qasba jkollha magħha imdendel xlief ukoll. Dawn kienu l-aktar affarijiet komuni fir-raħal, kienu jitħku bik it-tfal ta' sħabek fil-bita tal-iskola. Jekk inti ma tkunx taf x'inhu xlief, ma tkunx taf x'inhu burqax, pereżempju, jew qatt maqbad xi għarusa mill-baħar. Illum naħseb li għandna bżonn nerġgħu nagħtu daw it-terminoloġija u dar-rapport kemm mal-baħar, kemm mal-art, kemm mas-sema lin-nies għax naħseb illi qed jintilfu. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.